Ir-raħal tas-Siġġiewi għadu xxukkjat b'dak li seħħ it-tnejn li għadda l-għada tal-festa ta' San Nikola. Kważi ġimgħa wara li nsterqet waħda mill-4 gastri tal-fidda li bihom hija monija l-istatwa titolari ta' San Nikola, din sa issa għadha ma nstabitx. One News kompla jsegwi dak li ġara fis-Siġġiewi u ġimgħa wara l-festa iltqajna mal-Arċipret tas-Siġġiewi Father Joseph Grech illi irrakkonta x'ġara nhar it-tnejn. Wara l-ofsinhar x'infetet il-Knisja, nikka l-ħabta tal-5, naħsbu li dak il-ħin, speċi ġiet nieqsa ġifieri għax imbagħad in-nies li ġew ġejjin għall-quddiesa, għar-Rożarju u għall-quddiesa ta' wara, raw li ma kienx hemm dan din il-gastra. Il-gastra tal-fidda li nsterqet kienet dik tan-naħa ta' quddiem tal-lemin. Il-gastri saru fl-Italja fl-1959 u dak iż-żmien kienu ġew jiswew mad-900 sterlina. Meta speċi xi ħadd imiss xi ħaġa li saret b'sagrifiċċju, saret b'imħabba u b'ġenerożità, żgur ħajħoloq dan is-sens ta' dispjaċir u sens ta' rabja wkoll. Ġifieri għax ħadulna xi ħaġa tagħna li tfisser u hija parti mill-istorja tal-Vara wkoll f'dan raħal. Din is-sena is-Siġġiewin kienu qegħdin jiċċelebraw ukoll l-eluq tal-276 sena illi l-istatwa titolari ta' San Nikola waslet fis-Siġġiewi. L-Arċipret jappella biex min għandu xi informazzjoni dwar din is-serqa jaffiċina lill-Knisja jew lill-Pulizija. L-appell tiegħi huwa li dik posta hija hawnhekk. Ġifieri hija xi ħaġa tas-Siġġiewin kollha mhux xi ħaġa tal-Knisja hekk, ġifieri ta' erba' min-nies, imma hija xi ħaġa tas-Siġġiewin kollha, l-Siġġiewin iħossu li l-Knisja hija tagħhom kollha kemm huma. U nappella minn forsi għandu xi informazzjoni hekk li għaddija lilna jew il-Pulizija.